Quddiem viżjoni ta' pajjiż speċjali li kapaċi joħloq il-ġid għal uliedu, l-uniku periklu huwa li naqgħu għal provokazzjonijiet. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat li quddiem folla numeruża appella biex quddiem xenarji ta' pika għandhom jagħtu l-lid ta' ħbiberija. U għalhekk illum meta ħaddieħor iridna nkunu irrabjati, meta ħaddieħor iridna nkunu inkurlati għal xulxin, meta ħaddieħor iridna illi nerġgħu nibdew fuq il-postijiet tax-xogħol b'aktar piki, b'aktar firdiet, b'aktar ġlied, ir-risposta tagħna għandha tkun lid tal-ħbiberija. Ir-risposta tagħna għandha tkun id-tbissima. Ir-risposta tagħna għandha tkun ir-rida tajba. Joseph Muscat innota kif anke jekk fuq il-mappa pajjiżna huwa żgħir f'temp ta' ftit snin kiseb suċċessi kbar. Huwa f'atmosfera taqda li l-aqwa jiem għal pajjiżna għad iridu jaslu. U min bħalna jemmen li dan huwa pajjiż speċjali. Illi dan huwa pajjiż illi jista' jagħmel ferm iktar milli jaħseb ħaddieħor. U li dan huwa pajjiż li minkejja s-suċċessi kollha li kiseb qatt fadallu l-aħjar jiem tiegħu li għadhom iridu jisbħu. Eżempju ċar ta' dan is-suċċess huwa il-mod li bih il-Gvern naqqas id-deficit tal-pajjiż mingħajr ma daħħal miżuri li tefgħu piż fuq il-poplu. Anzi, Muscat fakkar li f'4 snin kulħadd qed igawdi minn tnaqqis fit-taxxa. Minu konvint li l-Gvern jinsab fi triq it-tajba għal il-Prim Ministru huwa konvint li se jinkisbu iżjed riżultati u għalhekk li quddiem is-suċċessi miksuba pajjiżna qatt għandu bżonn it-tmexxija ta' dan il-Gvern. Kif bħala pajjiż verament nistgħu nkunu ferm aħjar milli aħna llum u taħsbux illi s-sena d-dieħla meta nitolbukom taslu, ħanitolbukom taslu fuq il-passat. Mhux ħanejdulkom sempliċement ivvotawna għax wettaqna dak li wedna. Ħanejdulkom niġu b'umiltà, nitolbu mandat ieħor mhux biss fuq dak li għamilna, imma fuq dak li ħankunu qegħdin nagħmlu għall-li ġej.